Hello, wara, naħseb. Nistama. Naħseb li m'għandix għalfejn introduċi l-Loren Vella ir-rebbieħa tal-Premju Nazzjonali kategorija ir-romanz tas-sena l-oħra u apparti minn hekk speċi ila takkopa il-medja speċi għall-aħħar ħafna xhur. Loren Vella ma bdietx tikteb il-bieraħ. Fil-1992 fil-fatt għandi diffikultà kif ħanippreżentaha bħala kittiba, dramaturga, attriċi għax naf li wkoll speċi għandha teatru miftuħ fit-triq ukoll. U naħseb li bdejt fit-teatru inti u x'hekk. Bdejt fit-teatru fil-1992. Kont student tal-Università, student tat-teatru tal-Ingliż u jiena u tlieta oħra deċidejna li niffurmaw grupp teatrali, però ma ridniex kumpanija teatrali biex nagħmlu teatru mainstream, imma ridna nagħmlu affarijiet esperimentali, ridna niskopru il-metodoloġija tagħna, ħadd minnha ma kien it-trenjat imħarreġ bħala attur u dik rajnija bħala vantaġġ għax ridna niskopru it-tip ta' it-taħriġ li ridna noħolqu aħna stess. U fil-fatt ma konniex niltaqgħu biss biex intellaw biċċi ta' teatru, però konna niltaqgħu regolarment 3-4 darbiet fil-ġimgħa. U għal-bidu konna ntellaw xi ħaġa darba fis-sena u iktar m'għadda żmien forsi bdejna nżidu iktar minn hekk. Ġifieri bdejt mit-teatru. Bdejt mit-teatru. Ħaġa interessanti għax ħafna l-atturi kbar speċi dejjem bdew mit-teatru, dejjem tuqieħu. Jiena Loren Vella l-ewwel darba li ltqajt magħha għalkemm hi ma tiftakarx x'imkien il-Gwarda Manġa kellha xi tnedija ta' ktieb imma naħseb tant kienet speċi middija bin-nies u t-tnedija ma tiftakarniex, imma jiena hemmhekk l-ewwel darba ltqajt magħha. Kellha xi tnedija ma' Simon Bartolo. Kienu żewġ kodba fil-fatt. Parti mill-triloġija. Le, dak kien fil-fatt is-serata semmiet wara l-fiddin. Kien il-mument kemm jiena u kemm Simon ħriġna b'xi ħaġa separatament. Jiena Magna Mater u Simon kellu deformity dak iż-żmien u ddeċidejna li nużaw car park abbandonat. Fil-fatt, eżatt fej kienu daw li ġorru l-karozzi, fejn hemm garaġ tal-li ġorru l-karozzi. Kienet it-tnedija, imma inti ma tiftakarniex. Mbagħad irġajna fi Brussell għattini darba u speċi minn hemmhekk jiena bdejt narfek personalment il-bija ma kontx nafek permess tal-kitbi. Mela, ħanistaqsik fuq Rocket. Peress li inti r-rebbieħa tal-Premju Nazzjonali tas-sena l-oħra. Rocket jibda karattru ġej lura Malta fuq bastiment tal-gwerra Taljan, xena li tixbaħ ħafna del-karattru ta' Alex Villaġera. Richard. Ġej lura ukoll fuq bastiment Taljan għalkemm għal skopijiet oħra, fil-każ tiegħek qed nitkellmu fuq Petrel. Dak Petrel li inti tal-Lega li
speċi mhux huwa l-karattru prinċipali, iżda Benjamin ibnu, imma speċi jiena rajt romanz darbtejn, meta tara l-ispazju allokat għal Petrel. Jien ma ngħidx li mhuwiex il-karattru prinċipali, ngħid li mhuwiex il-karattru ċentrali. Benjamin huwa ċentrali u jidħol fil-żona. Jiena għalija Petrel huwa l-karattru li qed iħarrek kollox. Fil-waqt li inti qed tallega li l-kitba kollha dwar Benjamin. Le, jiena ngħid li Benjamin. Jista' jkun li Benjamin huwa l-tama, il-futur. Le, Rocket huwa jisu għandek storja fi storja. U l-istorja ta' Benjamin li qed isseħħ minħabba illi karattri oħra li jridu għasseħ dik l-istorja. U f'dik l-istorja, ġifieri, l-istorja tal-ħelsien ta' Malta minn taħt il-ħakma tat-Taljan, da qegħdin nitkellmu l-istorja tisseħħ fil-futur. F'dik l-istorja, Benjamin huwa il-protagonist, huwa l-karattru ċentrali għaliex huwa dak illi ħajwassal għal-ħelsien. Ġifieri f'dik l-istorja, Benjamin huwa il-protagonist huwa ċentrali. F'Rocket, il-karattru prinċipali definitivament huwa Petrel. Imma m'għandux rwol ċentrali, imma jiena nilab ħafna bl-idea ta' ċentru minnu fiċ-ċentru fil-fatt Benjamin iqatta ħafna mis-snin tiegħu jitqabad mal-idea li qed jipprova jkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni tan-nies li jħobb, fiċ-ċentru tal-attenzjoni ta' ommu u ta' missieru pereżempju. Ġifieri għalhekk nilgħab l-idea taċ-ċentralità. Benjamin li jagħmel minn kollox biex jipprova jkun fin-nofs tal-attenzjoni u għalhekk jidħol eżattament fin-nofs tal-ktieb, fin-nofs tal-romanz. Ġifieri mhux qed nitkellem fuq romanz ta' mitfaċċata, romanz ta' erba' mitfaċċata u eżatt fin-nofs. Bejwet u m'għandux tiċċekkja. Bejwet u jidħol fin-nofs. Ġifieri f'dik l-istorja Benjamin huwa ċentrali. Imma l-istorja ta' Rocket hija ikbar minn hekk. L-istorja ta' Rocket hija dwar Petrel. U l-karattru ta' Petrel interessanti ħafna anke mill-lat nerġgħu nidħlu f'din iċ-ċentralità u iċ-ċirkolarità għaliex Petrel huwa karattru partikolari ħafna. Dan huwa karattru illi qed jipprova jsib il-post u żmien fejn jista' jħossu komdu. Iħoss li m'għandux eruq. Ma jistax jgħid jiena nappartjeni hawn. Niltaqgħu miegħu meta l-ewwel darba meta jkollu 21 sena jkun qed jgħix il-Kroazja, però m'ilux ħafna jgħix hemmhekk. 7 snin dejjem qiegħed f'xi belt differenti flimkien ma' nantu li hija fotografa u jivvjaġġaw ħafna it-tnejn li huma u qishom qatt ma jrabbu l-eruq imkien. U eventualment, fil-fatt pjuttost fil-bidu tar-romanz naraw illi in-nana tiegħu Rika tmut traġikament u iħoss illi kien il-kaġun tal-mewt. Ħadela ritratt għattir. Ħadela ritratt. Ħaġa interessanti illi Rika, in-nanna ta' Petrel, kull meta kienet tieħu ritratt ta' xi ħadd b'xi mod jew ieħor kien imut b'mod traġiku. Mhux kull darba, kien hemm fażi fejn kien hemm. Issa meta jiġri dan, Petrel iħoss li l-unika konnessjoni li kellu ma' xi ħaġa, ma' x'imkien ma' persuna, anke dik inqatet, ġifieri iħossu illi m'għandu xejn, m'għandu konnessjoni ma' xejn. U għalhekk l-ewwel ħaġa li jagħmel u li imur Malta. Qatt ma kien Malta, però huwa fil-fatt Malti fis-sens li Rika n-nanna tiegħu kienet Maltija. Ħanġu għandek il-biċċa mhux ħafna fid-dettall għax ir-romanz tiegħek vera. Le għax inti saqsejtni għalfejn imur Malta. Iva, jiena rrid nasal għal speċi l-element nostalġiku qiegħed f'Petrel jew ġo fik inti.
Da bħal Nabil fl-eżil ta' ċipponi, fl-axħar u kol jirġa jirritorna. Ġifiri di l-bicċa nostalġika edha fil-kittib jew il-karattru jikmanda l-kittib. Għan nitkellem dwari il-nifsi, jena inni nieqsa minn Malta 14 sena. Ovvijament meta kontat niktab Rocket kienu inqas, però kien fi żmien meta jisni wara 10 snin li tlaqt minn Malta, mek vera bdejt inħoss li ilni ħafna li tlaqt minn Malta. Forsi fl-ewwel 5 snin ma ħassejtx daqshekk, imma wara 10 snin bdejt inħoss li ilni ħafna li tlaqt minn Malta u sadattant Malta qed tinbidel b'mod li qasadni narafha f'ċertu affarijiet. U rrid ħassejt illi ma nistax nikteb dwar karattri Maltin li jgħixu Malta fil-ħajja fiż-żmien tal-lum għaliex jien maqtuha. M'inhiex daqshekk maqtuha, ma maqtuha biżżejjed. Tipo għalhekk għażilt karattru. Allura rrid nażel karattru li jixbeh. Illi qed jiskopri il-Malta li għalkemm għandu konnessjoni ma' Malta imma ma jafix biżżejjed. Allura jrid imur biex jiskopriha. U dak huwa l-mod tiegħi kif nista' nitkellem dwar ċertu affarijiet minn distanza. Fl-istess ħin daw is-snin kollha li inni nieqsa minn Malta jiġu ninħoss il-bżonn li noħloq xi ħaġa li tqarribni lejn Malta nerġa'. Allura kultant is-sens ta' l-assenza ta' Malta f'ħajti intaffija billi nikteb dwar Malta u nikteb bil-Malti. Jiena nikteb bil-Malti fix-xogħol tiegħi u fil-kitba tiegħi letterarja, ġifieri mid-dar nitkellem bil-Malti, mat-tifel tiegħi nitkellem bil-Malti, mal-ħbib tiegħi għandi Maltin Brussell nitkellem bil-Malti. Il-Malti huwa preżenti ħafna u fil-fatt huwa iktar preżenti issa li ma ngħix Malta milli meta kont Malta. Ġifieri dan huwa mod kif ma ninqatax mill-għaruq tiegħi. Issa għalhekk Petrel għandu dan il-bżonn kbir li jsib l-għaruq tiegħu. Dak huwa forsi jien. Kien għażat Petrel jew Petrel mhux jien assolutament, però ovvjament hemm ħafna elementi li huma tiegħi. Ħafna forsi mistoqsijiet biżgħat. Impossibbli xi ħadd jgħid impossibbli għala kittib ikun barra l-kitba tiegħu. Ħaġa kompletament dem ħassib xi frak jew xi ħaġa minnu. Ġifieri taħseb li l-element jew distanza ġeografika tgħinek kultant biex speċi tħares lejn passat minn ċertu angolu u issa nitkellmu fuq l-angoli. Pereżempju ara jiena kemm paċ u nibki u x'ismu fuq Palestina ma nissapportix aktar minn ġimgħatej jekk imur hemmhekk. Għandek di l-istess ħaġa għax jisni ħassejta fil-kitbiet tiegħek. Għamilt 33 sena ngħix Malta u wara 33 sena ħassejt li ma nistax nqatta' ġurnata oħra Malta minħabba ċ-ċokol ta' isni ħassejta tkompli tiċkien madwari. Però meta beda jgħaddi żmien bdejt iktar ma jgħaddi żmien iktar niġi lura Malta, iktar niġi nqatta' żmien. Fil-fatt naħseb xi 6 darbit fis-sena ninżel Malta. Anke iktar. Prattikament isek għandi bżonn u iktar ma jgħaddi żmien iktar niġi. Però ma nħossi li m'iniex lesta u ma nafx hekk ħankun lesta li nerġa' niġi lura Malta. M'għandi bżonn li niġi ta' spiss. Għaddejjem, issu l-istess jiena ħin kollu nimmissja Palestina. Imma ma nafx kemm jiena preparat biex nispjega. Toġobni dik id-distanza, fil-fatt hija il-kunċett ta' distanza wkoll huwa importanti ħafna f'Rocket
fil-fatt peress li rocket jibbaża ħafna fuq il-fotografija pereżempju li għandek il-perspettiva. Id-distanza għandek l-idea ta' li jekk inti tħares li xi ħaġa mill-viċin ħafna ħatara d-dettall imma ma tarax l-istampa sħiħa, mentri jekk tersaq il-bot u tara l-istampa sħiħa titlef id-dettall. U dik hija l-mod kif inħares lejn Malta jien, meta naħseb f'Malta, meta nkun barra minn Malta, hija ġmiel kbir. Meta nersa għall-ewwel ftit nara s-sabiħ, bil-mod il-mod nibda nerġa' niftakar x'inhuma l-affarijiet li forsi m'iniex daqshekk komda bihom u jkolli bżonn nerġa' nitlaq biex nerġa' nżid id-distanza. Li semmejt l-angolu bid-distanza ġitni f'mistoqsija, ġit ta' dal-moment. Għandek ħafna speċi fuq fotografija f'dak il-ktieb li speċi tibda tgħid ma jistax ikun dan speċi xi ħadd speċjalizzat biex jgħid id-diskors. Kellek tirriċerka jew inti dilettanta għal-fotografija għax speċi inti speċi minn ritratt għal xi ħadd li huwa sempliċi sawa toħloq speċi filosofija sħiħa wara r-ritratt, wara l-kuluri, wara l-isfond biex qatt jidher ma jidherx. Kellek tirriċerka fuq da suġġett. U dik hija importanti ħafna lija. Ġeneralment jiena naqbad nħobb nifoka biex nużaw kelma fotografika fuq suġġetti li minix intiża dwarhom. F'Magna Mater kien l-skateboarding illi meta ktibtu qatt ma kont lejt fuq skateboard. U f'Rocket kienet il-fotografija u minix fotografa, qatt ma studijajt il-fotografija, inħobb nieħu ritratti b'mod amatorjali għall-aħħar. Fil-fatt m'għandix kamera ma nieħu ritratti bil-mobile, bil-smartphone. Żgur li minix fotografa. Però fil-rigward ta' fotografija inħobb ħafna mmur wirijiet fotografiċi. Jinteressaw il-ritratti li nara ritratti, jinteressani x-xogħol tal-fotografi, tinteressani l-filosofija wara l-fotografija, ġifieri kont qed naqra xaħat li interessani ħafna naqra dwar dak iż-żmien kien Robert Capa, fil-fatt il-fotografu tal-gwerra Ungeriż Amerikan u sa ċertu punt Petrel huwa kif tgħid ħloqtu daqsxejn fuq Robert Capa. Biex nagħmel punt Robert Capa għandu l-ktieb Slightly Out of Focus u Benjamin it-tifel ta' Petrel kien dejjem iħossu slightly out of center. Dawk mhumiex b'mod dirett hemmhekk imma x'kien il-ħsieb warahom meta kont qed nikteb. Ġifieri tinteressani ħafna il-fotografija ma mhux bħala fotografa, iktar bħala persuna li tħares li ritratti. Ma d-dettalji. U nimmaġina kif jiena qiegħda wara l-lenti. Tidħol fihom speċi ħafna interessanti. Għax użajt l-immaġ. Mhux qed nitkellmu fuq l-apparat, qed nitkellmu fuq mod ġenerali kif tara l-ħajja li ma distanza għamlu ċetra. Issa la semmejna fotografija naf li l-aħħar xogħol fih ħafna fotografija speċi użajthom bħala partitions bejn il-novelli u anki il-novelli nifisom qishom ta' fotografija. Ħanitkellmu fuqha imma nixtieq qabel speċi nagħlaq ma' Rocket għalkemm Rocket speċi ktieb li ma tispiċċa qatt tiddiskutih. U ktieb nistanza jaħlu distopja. Distopja speċi Malta fil-2000
64 li hija okkupata mill-Taljani, eżatt, 100 sena wara l-indipendenza, ġifieri kellek f'moħħok xi ħaġa. U biex ngħidlek il-verità din ħaġa tinkwitani daqsxejn, speċi isek speċi ta' teħħil x'jista' jiġri l-qudiem ħataqa l-Ewropa, ħajerġa' jitilu l-ħitan. Speċi qed tfakkarni serjament f'romans dystopjan daqs tiegħek kitbu kittieb żagħżugħ Eġizzjan, ma l-aktar ħaġa ironika fih, alright, il-romanz jiġri wkoll fil-futur, xi ħaġa l-2060, qrib tiegħek iskom f'temptu. U l-aktar ħaġa ironika li daw iqumu u jsibu l-Eġittu ta' 100 u ma nafx kemm il-miljun okkupata minn Maltin. Okkupata minn Maltin u trid tkun fi 500 paġna fuq dal-fatt. Otaret it-tisem. Eżatt, otaret, eżatt. Ma mhumiex Maltin fatt, huma l-ordni ta' Malta mhumiex. Imma jgħid l-ordni tal-kavallieri ta' Malta, tissemma Malta aktar minn darba. Naf li ma jistax ikun li ftemtu. Imma taħseb li hemm da trend fid-dinja hemm aktar speċi novelli ta' dan it-tip dystopja l-aħħar. Hija dan huwa eżempju ta' speculative fiction li meta inti tikteb dwar meta inti tpoġġi l-istorja fil-futur, futur qrib, futur il-bogħod, li qed jiġri huwa li inti tesplora possibilità fil-futur. Ma tal-biża'. Ma jfissirx li qed tbassar, jien ma nħoss li provajt imbassar xi ħaġa. Iktar hija esplorazzjoni ta' li kieku ċertu affarijiet ikomplu jiġru hekk hemm il-possibilità li din tkun ir-realtà. U jiena bdejt minn hemm ġifieri, jiena kien hemm kelli lista sieħa ta' punti li rrid nesplora u minnhom ħloqt din l-istampa tal-futur. Ma jkexkx. Ovvjament kien hemm batt affarijiet li mhux kienu jkexkxu, imma inkwetawni pereżempju naħseb l-iktar waħda l-iktar ħaġa li kienet bdiet tħassibni u minn hemm bdejt kienet din l-ossessjoni bl-immaġni u għalhekk spiċċajt ktibt dwar il-fotografija kif jekk tħares madwarek għandek dan l-attakk minn kull imkien bl-immaġni, bl-istampi, bil-ritratti iktar minn affarijiet oħra ġieli għandek ir-reklami, għandek il-posts issa fuq social media, television, computer, kollox, din l-idea ta' kollox huwa immaġni u hija imwadba lejn wiċċek. U ma tistax tara għajnejk għax tibqa' tarahom xorta, ġieli din l-idea ta' dawn l-immaġni kollha ma tistax taħrab minnhom. Din kienet l-ewwel waħda qed li kieku din forsi nbidlet imbagħad imma l-idea oriġinali kienet li xtaqt nikteb dwar futur fejn l-immaġni hija projbita għax rid noħloq futur fejn huwa l-oppost. ċertu affarijiet huma l-oppost tal-lum. Essaċ ma komplejtix b'dak il-mod, però hemm mument fejn il-teħid ta' ritratti jsir projbit f'Malta, mhux fid-dinja ġenerali fl-Ewropa. Ħloqt futur fejn il-telekomunikazzjonijiet m'għadhomx jiffunzjonaw, ġifieri maċ għandek il-possibilità ta' konnessjoni. Ma affarijiet li qed jiġru fl-Eġittu per każ. Meta eżatt jaqtaw telekomunikazzjoni. Jiena nemmen illi dak kollu li jekk taqbad kull ħaġa u timmaġina l-oppost, hemm possibilità kbira li jiġri l-oppost. Mhux hekk jiġri ġeneralment meta xi ħaġa tkun xi ħaġa tant tilħaq livell, tant
ta' saturazzjoni li ma tistax tmur oltre minn hekk, ġerment tmur għall-oppost, le? Tant għandna minn daq minn issa daqshekk da. Onestament, nixtieq nagħmel l-NSA ninturga fuq rocket għax vera li speċi. Mill-aħjar li ħarġu ma' ġemp is-sriq ta' Alex Villaġera kemm għaw Malta. Illi 30 sena u jien speċi xejn ma jaħrab li naqra kollox anki biex nkunna speċi xinu tajjib u xinu l-inqas tajjib u naħseb li vera nistaqsik aktar ma għandek xogħol ġdid frisk. Naħseb tant frisk jaħraq ftit. Ilu 30 l-ħarġ. Mill dik il-ġewwa. Issa isna f'dan ix-xogħol libna speċi il-paġna kompletament stilistikament qed nitkellem u ta' rocket. Sewwa tal-ħafna karattri. Petruzzi, Rika, Veronika, u ma nafx kemm il-Veronika, bis-serjetà rajt il-ktieb tal-teb u ma nafx kemm il-Veronika hemm. Għax inti f'dak il-romanz tilab fi żmien qisu qudiemek koċ ta' kxaxen ta' żmien u toħroġ tiftaħ li tridu u vera ħaqqek proset ta' barra minnu. Tant ħaqqek proset illi speċi kont ngħid li jiena kieku qiegħed fil-ġuri tal-li ma jkun premju u li ktieb tiegħi qiegħed ma tiegħek kont nagħtih lilek. Għax vera tilab bil-żmien gerfixni. Imma issa kif mort minn dan il-beraħ kollu speċjal dik id-djuqija tal-bit il-ġewwa. U ġewwa ħafna speċi għandek xi novelli paġna u nofs speċi. Apparti minn hekk hemm ħafna inti. Dan il-raqqa. Kif kont qed ngħidlek, kif kont qed ngħid qabel, ġerment jekk naqbad xi ħaġa u nimmaġina l-oppost, propju hekk għamilt wara Rocket. Wara 5 snin naħdem fuq Rocket qed issa wara dan irrid nagħmel xi ħaġa li hija eżatt l-oppost. Għaliex ma stajtx nimmaġina li wara 5 snin fuq xogħol wieħed illi naħseb li l-aħħar verament ħassejtni qed niġġenna għax kien wis intens bħala xogħol għalija. Qed ma nistax nerġa' niktab xi ħaġa nimpenja ruħi b'dak il-mod. Mhux qed ngħid li ma rridx niktab xi ħaġa li nimpenja ruħi fiha, imma mhux b'dak il-mod. Allura qed x'inhu ma l-affarijiet li huma l-oppost ta' Rocket. Mela qed irid nikteb mhux storja waħda li fiha ħafna livelli u saffi u karattri, imma stejjer vera qosra li meta tpoġġihom flimkien tista' taqrahom kważi bħala mhux romanz imma bħala biċċa xogħol waħda. F'dawn novelli jiena rajt Lorraine oħra. Lorraine kif f'waħda min-novelli tajt li kulura ikanġi. Ikanġi, rajt Lorraine riba lejn l-poezija fil-fatt. Ara jekk taqbadu tiskjerahom. Mod poetiku. Naħseb li għaddu bħala poezija speċi bil-bibel ġewwa vera kienu intelligenti. Tant qed tirrakkonta mill-ġewwa speċi naħseb d-darba anki ksirt il-boundary tal-lingwaġġ. Rajtek lingwaġġ din il-ġabra speċi aktar marisma aktar kuraġġuża jew hekk ma naħseb aktar qrib ir-realtà. Eżatt, ma rridx niktab xi ħaġa li hija ta' fantazija jew fantaxxentifiċa. Rrid immur. Kliem oxxen, hawn min inqeda bil-kliem oxxen biex idaħħaq jew biex speċi
Imma le, għalkemm għandek speċi d-darba ċertu klim qawwi. ċertu klim qawwi, imma speċi jisu l-moħħ ma jklikjax li hemm xi kelma tqila. Sawa, jibqa' għaddej. Taħseb li kien hemm ukoll xi pass lingwistiku minn Rocket? Naħseb li il-kidba ta' Rocket innifisha waslet biex anka jien niżviluppa fil-kidba tiegħi stess, ġifieri tallimt ħafna. Jiena tip ta' persuna li nitgħallem billi nitgħallem dwar il-kidba billi naqra u nikteb. L-aħjar mod kif nitgħallem nagħmel xi ħaġa, irid nagħmilha biex nitgħallimha. U meta spiċċa Rocket ma kienx għadu ħareġ meta ktib dan, dak ktibtu sakemm il-manuskritt ta' Rocket kien għand il-pubblikatur, ġifieri daw kienu lesti qabel ma ġie stampat Rocket. U kif kont qed ngħidlek, tajt li l-nifsi kelli ċertu disċiplina rrid li l-ister jkunu qosra, bħala A4 li jkunu mhux iktar minn 3 faċċati. Ovvjament hawnhekk ma tidhirx hekk għax it-tqassim huwa differenti minn A4. Imma kellhom ikunu qosra, il-xejn barra mir-realtà, rrid naqta minn il-lob li labt f'Rocket fejn kultant isek tistaqsi ma għawek jisa tiġi ħaġa li ma tantx hija possibbli apparti li hemm vjaġġar fi żmien li sa fejn nafu mhux possibbli. Issa inti semmejt ċertu lingwaġġ tajtni qata li semmejt għax ma kellix idea li kienet kwestjoni. M'għandix problema. ċertu kontest li ma jimbuttax il-qarrej. ċertu kontest ġifieri ma jdejjaqx. Jien kull storja f'kull storja hemm karattri differenti. U l-istil kull karattru tipo. Għalek għatlek Emilina. Ija, dik vera, però f'kull storja hemm karattru differenti u l-istil tal-istorja hija determinata mill-karattru in kwestjoni. Ġifieri, pereżempju, jekk nieħdu Bewlosti li hija forsi l-iktar storja fejn għandek kliem li forsi jista' jweġġel dak li jkun, dak huwa lingwaġġ tal-karattru. U hemmhekk qed nilgħab l-idea li dan huwa raġel xieħ f'dar tal-anzjani, in-nurses jgħidulu meta jaraw jgħidulu nan da qed jaħseb fil-passat tiegħu qed ibul taħtu prattikament. Appuntu issa nispiċċa għalida. Tala Alex, jiena qiegħed ninsab f'nofs tradizzjoni tal-srib ta' Alex Villa ġejma għal-arbi u hemm karattru li kienu meta kienu tfal fl-iskola jisajħawlu il-ħarja. Sawa, issa jiena ġejt fid-dubju, speċi ħanuża dik il-kelma, jew ħanuża kelma pulita. Tuża dik il-kelma. Sawa, naħseb eżatt dik il-kelma għax tista' ġibi huwa kwistjoni ta' ċensura li tista' ġibi qatt nibża li jkun ċensura mid-dinja qalbija. Inti tħoss il-kittieb Malti indipendenti jew hemm xi tip ta' ċensura fuq u mhux ċensura politika, ma ċensura tipu is-suq, pubblikatur, ċensura tiegħu nnifsu. Nafxeti. Le, jien bħala kittieb ma nħoss l-ebda pressjoni biex ma nħoss l-ebda pressjoni minn barra li memħat li jgħid isma' din ħija tista' tweġġel dak li jkun. Pressjoni minn barra fuq dik m'għandix. Jien f'każ ta' mill-att ta' autoċensura ma nħoss li hemm lanqas għax meta nikteb, nipprova nkun sinċira ħafna mal-karattri tiegħi mas-sitwazzjoni ma dak li rrid nikteb u nikteb dak. Nażel vera, nażel bejn kelma oħra u nażel dik li l-aħjar toqgħod fil-kuntest. Li hemm forsi u din hija kwistjoni li dal-aħħar qed tinkwetani ħafna,
mhux mill-lat ta' lingwaġġ, imma mill-lat tal-prodott finali, tal-ġeneru. Meta niġu biex bħala awturi nippreżentaw ix-xogħol tagħna lill-pubblikatur. M'hemmx garanzija li inti ħatiktab xi ħaġa u ħejġi ppubblikat. Jien l-ewwel darba li xogħol ma ġiex aċċettat ma kienx l-ewwel ktieb tiegħi, imma kien il-ħames. Da, ma ġiex aċċettat mill-ewwel. Jiġifieri eżatt. U l-biċċa kienet li mhux ma ġiex aċċettat għax mhux tajjeb. Għax dak il-każ ngħid tajjeb ma ħanerġu ma naħdem fuq. Imma għaliex forsi mhuwiex ktieb li ħajbih. Għax il-qarrejja ma jridux stejjer qosor, il-qarrejja jridu romanzi. Issa dik inkwitatni ħafna x'qed ġifieri dan huwa prodott illi ħajjitmexxa is-suq qed jitmexxa mix-xerrej, ġifieri jien ħanikteb biex noġob il-qarrej u nibqgħu fuq l-istess livell, nġeneraw dak ix tixtieq, niktibulek, nerġentijulek, ma inti ħatibqa' tixtieq. Jien dik ma tinteressanix, jiena m'iniex qed nikteb taf Walid, ma nsirux senjuri minn dal-kodba, ġifieri mhix kwestjoni, jiena naħli saħħti fuq il-kitba mhux biex naqla l-flus minnha, ġifieri mhux prodott għalija biex ibih. Imma ovvjament il-pubblikatur mhux il-pubblikatur jgħidli inti forsi le, imma jiena rrid inbih għax dak huwa x-xogħol tiegħi. Issa, hemmhekk jiena bdejt ninkweta irrealizzajt illi għaw Malta, is-suq diġà huwa żgħir, mhux għax Malta hija żgħira, imma għax il-qarrejja adulti m'hemmx ħafna minnhom. It-tfal jaqraw Malta adulti ma jaqrawx daqshekk. Ġifieri diġà s-suq huwa żgħir biex inti tiktab xi ħaġa li minn dak iċ-ċokol jerġa' porzjon żgħira ħafna ħad tixtrih, għandu raġun il-pubblikatur jgħidlek, isma' mhux ħan ippubblikaħulek għax dan mhux ħajbih. U naħseb illi hemmhekk inkwetajt li ħajkolli nikteb xi ħaġa biex tinbih li ma tinteressanix, nippreferi nieqaf ma niktibx. Li hawn min għatgħix u hekk. Issa li xi ħaġa oħra li qed tiġri wkoll da żmien li ma kienx hemm qabel hija l-għajnuna l-awturi naf kemm il-Kunsill tal-Ktieb qed jaħdmu ħafna fuq għajnuna finanzjarja, għajnuna protezzjoni legali għall-awtur, ġej naf kemm qed jaħdmu u kuntenta ħafna li qed jiġri hekk. Waħda mill-affarijiet hija il-fond tal-Ktieb, il-fond tal-Ktieb li hemm allokazzjoni ta' ta' flus biex ċertu kodba li forsi huma esperimentali, forsi huma diffiċli, mhux ħajjixtraw daqshekk, imma xorta jinkitbu għaliex wara kollox jekk ħajkun hemm ċertu żvilupp fix-xogħol letterarju fuq livell ġifieri qed nitkellem fuq livell nazzjonali, aħna sa l-litteratura Maltija, jekk irridu niżviluppaw, jekk irridu nikkontribwixxu għaliha, ma nistgħux nibqgħu nipproduċu l-istess ħaġa nsibu l-formola li taħdem u nibqgħu niġġeneraw għax tkun nibqgħu fl-istess livell. Ġifieri għall-inqas hemm il-Kunsill tal-Ktieb li qed jgħin f'dan il-lat. Imma mod ieħor kif nistgħu ngħinu, u din konna din niddiskutuha qabel, illi mhux il-kittieb u l-ktieb mhumiex biżżejjed biex jikkonvinċu il xi ħadd jixtri u jaqrah. Inti meta tmur f'librerija u tara dawk il-kotba kollha, mhux awtomatikament kif ħadd tkun taf da xi sarraf. Ġifieri għandek bżonn hemm bżonn li jkun hemm sforz fil-komunità letterarja li mhux biss il-kittieba u l-pubblikaturi u l-Kunsill tal-Ktieb, imma anke mill-lat tal-kritiċi, mill-lat tal-min qed jagħmel reċensjonijiet, min qed jagħmel analiżi letterarja. X'inhuwa ta' livell, x'mhuwiex ta' livell, x'inhu liema ktieb qed jgħid xi ħaġa li isma' interessanti taqra waħda. ċertu nies li dak kull ma jkollhom bżonn, indikazzjoni ta' forsi x'jistgħu jaqraw. Lorena għadha kif fsit fuq.
xi kellu li iwaġġana bħala kittieba li m'għandniex il-kompitu ta' kritika, m'għandniex il-professjoni ta' kritika, ta' xi ħadd kritiku, ġifieri jista' jkun li ċ-ċukon ta' Malta għax hekk ħadd tikkritika xi ħadd jiġri ġrat li ħali, speċi ħali, sabaħ dan. Għadi kwistjoni oħra. Loren, hemm 100,000 mistoqsija ma naħseb il-ħin, speċi vera għandi lej smieħ kieku interrogat. Ma ħanati speċi ċans l-udjenza, forsi xi ħadd jistaqsi jixtieq jistaqsik xi ħaġa personali qabel nistaqsik l-aħħar mistoqsija. Kif tħossok bħala waħda mill-kittieba kbar ta' Malta? M'hemmx tgħid, ilna sena ntambru fuqek. Ilna sena ntambru fuqek. Dak ifisser li irrid naħdem ħafna biex Għażarat bħala responsabilità xi tħossok. Biex meta terbaħ xi ħaġa aktar taqlek. Il-rikonoxximent għadni sissa ġveri imbelħa, sensa imsaħra li kif taqbatejt. Nħares lura ħafna snin u qasbis kun naħseb li nista' nkun qed niktab dal-kitbiet u li nista' nkun rikonoxxuta b'dal-mod, ġifieri għalija huwa żvilupp enormi għalija personalment u jiena dejjem nemmen fl-iżvilupp, ġifieri ħajti kollha dejjem nipprova li kull sena nkun aħjar mis-sena ta' qabel. U issa li qiegħda hawn bħalissa din nitkellmu tkellimni b'dal-mod is-suċċessi tiegħi ħafna minna għalija huwa ukoll mument fejn ngħid is-sena d-dieħla xorta rid inkun aħjar minn dis-sena b'xi mod, ġifieri fix-xogħol tiegħi fil-kitba tiegħi f'kull ma nagħmel. Jien hekk naħdem, ġifieri għalija huma l-ħajja tarġa wara l-oħra u dejjem tilgħal fuq, ma nixtieqx ninsel. Proset, jiena wkoll qed nemmen li l-isma' ktieb għadu ma nkitibx. Kellha ma nktbux. Nistieden l-udjenza jekk xi ħadd tixtieq jistaqsi l-Loren xi ħaġa. Mela fil-każ, all right. Għandek il-mikrofon. Ġewwa ġabra ta' novelli, imma inti għattilna li tista' tħares lejk ukoll bħala xogħol sħiħ. X'inhu huma dawk il-fatturi li jaqdu l-novelli? Il-titlu huwa Mill-bit il-ġewwa u li qed jgħid hemmhekk huwa dawn il-karattri jekk tħares lej il-ħajja tagħhom interjuri, dak li jiġri mill-bib il-ġewwa huwa dak li jibqa' sigriet moħbi, mistur kemm jista' jkun kif tgħid nipproteġuh ma tantx nuruh minn barra. U dik hija l-ħaġa li nitkellem dwarha kull storja għandek kull karattri li qegħdin jagħmlu affarijiet li ġarment tagħmel mill-bib il-ġewwa, pereżempju tixrob kikra kafe, xaħtet inadda f'wiċċu mill-irtok, xaħtet jibetna xaru, xaħtet jaħseb, xaħat qed jagħmel affarijiet ta' kuljum, xaħtet jilgħab bil-loġik, sokażi. Huma mumenti quotidiani kważi irrelevanti fis-sens ta' m'hemmx dik l-importanza kbira. Tagħmilhom kuljum, tagħmilhom b'mod repetittiv, tagħmilhom b'tali mod li waqt li qed tagħmilhom qed tagħmel xi ħaġa oħra iktar importanti. Ġemet waqt li qed inħawdu kikra kafe qed naħsbu f'xi ħaġa ta' nkwiet li ġrat ilna l-biera jew f'memorja ta' 30 sena qabel jew f'xi appuntament li għandna pitada li vera tinkwetana. U fuq dak rrid nifoka ħafna u dik hija xi ħaġa li sseħħ f'kull storja. Dik hija l-tema ġenerali. U fil-fatt
naqraw storja wara dejjem qegħdin naraw dik ir-realtà. Imbagħad hemm l-idea illi dik inħajbda jgħidha kienet jirreferi għalija ma Walid ma ħallinix nirrispondi. L-idea illi f'dan il-ktieb jien mill-bib il-ġewwa u mill-bib il-ġewwa tiegħi dal-ktieb huwa forsi l-iktar ħaġa li tersaq lejn autobiografija, mingħajr ma hi autobiografija u hemm ħadd jismu Loren Vella fil-ktieb. Ġifieri xorta m'intomx ħassiru tafu dwari as-saġġ. Però dawn il-karattri kollha huma l-karattri tiegħi, il-karattri li qed noħloq jien. U lejn l-aħħar storja hija l-istorja ta' dik illi qed tinża daw il-karattri minn fuqha qishom kostumi. Loren, l-aħħar novella għaddajt mill-Bibel barra, fil-waqt li l-aktar novella li hija mill-Bibel ġewwa. Eżatt. X'għedlek? Għaliex verament huwa ktieb fejn għal ftit sigħat meta taqra dal-ktieb il-karattri qed iħalluk tittawal mill-bib il-ġewwa. U dawn huma mumenti, dawn l-azzjonijiet kwotidjani insejħilhom il-verbi ta' kuljum, ħafna drabi jkunu preparazzjoni li tgħaddi minnhom persuna qabel ma tiftaħ il-bib u toħroġ barra. Per eżempju, l-iktar storja li tidħol fiha din jisimha Saf Saf u qed naraw din il-mara illi sejra għal appuntament ma nsirux nafu x'inhu l-appuntament ma huwa vera importanti u din qed tipprepara għalih billi tibni saf saf illi tinħasel, tindilek, tibda libsa l-affarijiet il-ħwejjeġ ta' taħt, il-ħwejjeġ ta' fuq, il-fwieħa tirranġa xaraq saf saf sakemm tkun lesta tilbes il-kot, bela kafe u titlaq il-barra. Ġifieri dak huwa. Ejwa, hemm ċertu. Però hemm ħaġa oħra li taqgħodhom flimkien. Hemm ċertu simmetrija jew kronoloġija biex ngħid fir-rakkont. Ma interessanti l-biċċa kbira mill-karattri nisa. Nisa u qabli għalik il-rakkont. Le, fil-fatt xaqilbu minn fil-fatt naraw hekk għax jiena ħdimthom b'tali mod li għandek biċċa dwar mara, kikra kaffe dwar raġel saf mara baħna raġel. Jien il-folla. Nagħtu każ baħna raġel il-mara protagonista ma ġembu. Ma huwa raġel, ma dejjem ħajkollok hekk. Tajjera, le ma rridx nidħol f'dak il-qasam għax inkella rridu serata. Le, mhijiex iktar femminili. Rridu serata oħra, però daw vera novelli tant huma speċi kif taqbad tant huma maħdumin b'ċertu ħila u ċertu paċenzja li faċilment tgħidli poeżija. Ma nafx kien hemm xi ħadd Nadja. Loren, jina ktib għadni ma xrajtux, għandi idea ftit jew ism minn dak li jettinna das-sajf waqt il-festival ta' Inizjament. Però ovvjament fiħi ritratti. U indiet l-ewwel li t-testi kienu miktubin waqt li Rocket kien qiegħed għand il-pubblikatur. U mistoqsija hija x'inhu dak li kif ħadimtu inti u Svezda u jekk kien xem ovvjament nimmaġina kien hemm it-testi l-ewwel u ritratti ġew wara. Imma kien hemm mbagħad xi tibdil fit-test wara li inti rajt ir-ritratti ta' Svezda kif ħdimtu flimkien, kif ġew l-affarijiet. Importanti li nsemmi li bejn l-2016 meta nkitbu u l-2017 meta fl-aħħar ħarġu sakemm qed nistenna li nsib pubblikatur użajt l-istejjer biex intella xogħol teatrali bihom. U f'dan ix-xogħol teatrali ta' performance art ħdimt ma' Zvezdan kien il-fotografu fil-grupp ta' artisti li ħdimna flimkien, ġifieri Zvezdan kien diġà ħadem fuqhom għal biċċa xogħol teatrali, però meta mbagħad qalli li jixtieq jippubblikhom,
iddeċida li joħloq ritratti ġodda għal pubblikazzjoni mhumiex l-istess, wieħed biss li hemm l-istess li ntużat fil-performance mbagħad intużat ta' ġifieri Zvezdan ara t-traduzzjoni ta' wħud mill-istejjer u ħoloq immaġni, ħoloq ritratt għal kull storja. Nadja ġabetni f'mistoqsija li minn dejjem kellha ftit mistoqsija. Meta ktibtu triloġija tal-Fiddi, inti u Simon Bartolo. Kif kontu taħdmu? Wieħed jiktib kapitlu u liħor jiktib kapitlu ieħor jew toqgħodu tindaħlu f'kull paragrafu tal-ieħor. Qed jagħmel is-sinjal li di tkun vera risposta qasira, risposta ħanweġibha. it-triloġija jien dejjem naħdem ħafna drabi naħdem f'kollaborazzjoni ma' xaħti, jekkux fotografu, jekkux artisti oħrajn. U fil-fatt bdejt il-karriera letterarja ma' kittib ieħor, ma' Simon, u bdejna ktibnihom triloġija ktibnija flimkien. Kien hemm mod partikolari ħafna kif ktibna, kienu kien ħafna diskussjonijiet, u mbagħad niddeċiedu min ħajkteb liema kapitli. Fil-bidu kont qed nikteb l-iktar jien, ngħaddihom il-Simon jgħid x'jaħseb jibdel xi affarijiet, jerġa' jtihom li jiena ngħidu dal-kapitlu. Kitbu hemm ġifieri kienet mod dinamiku ħafna. Tant li fl-aħħar ġieli kienu hemm sentenza li mill-bidu żgħar ma jkunx kitibha persuna waħda. Ma kienet interessanti. Ħanif. Interessant. Signori, din novella waħda mill-aħjar kittieba li għandna bħalissa Malta li diġà gburi. Grazzi Wali. Mut. Grazzi Loren. Grazzi.